Il-proġett tal-belt ħajsebbaħ il-belt kapitali. Ovvjament, fej qabel kont issib parkeġġ, illum ħassib struttura li sabiħa flok parkeġġ. Fl-ebda belt Ewropea ma ssib parkeġġ. Ovvjament, kif tidħol il-belt, kummerċ, negozju ħajżdied. Dal-proġett involva ħafna nies. Sissa over 100 people working on the site. Qudiem ħajinvolva ħafna iktar nies, ħafna iktar nies. Kull min jidħol jgħid ħares leħ jgħid meravilja. Wieħed irid jiftakar li s-settur marittimu huwa wieħed mill-iktar settur importanti għal dal-pajjiż. Fil-fatt ħaddem ħafna Maltin u għawċin fih. Aħna l-piloti meta rajna l-opportunità investejna ġiex miljuni u nofs f'pilot boats ġodda u fit-taħriġ tan-nies. Da grazzi wkoll għall-għajnuna tal-Gvern u tat-Transport Malta biex inkomplu nimxu iktar il qudiem. Wieħed irid jiftakar li 98% tal-affarijiet kollha li jiġu importati Malti jgħaddu mill-baħar. Allura wieħed jista' jimmaġina kemm il-eluf ta' nies jaħdmu f'dan is-settur. Barra l-investiment finanzjarju, aħna wkoll investejna fin-nies. Fil-fatt il-Kooperativa tal-Piloti llum tħaddem 25 oħra magħha biex għajnitna nkomplu niżviluppaw fil-ħidma tagħna. L-iktar ħaġa importanti mhux tant il-proġetti, imma li minn dawn il-proġetti aħna għandna impjegati fuq il-proġetti u fuq it-toroq ma' 3700 persuna. Bil-riform li għamilna fit-trasport għandna 1700 truħ qegħdin jaħdmu fit-trasport. Il-Freeport b'investimenti li saru ta' 140 miljun illum hemm 1200 ruħ jaħdmu. Da barra l-eluf li qed jaħdmu fil-qasam tal-computers, l-eluf oħra fil-qasam tax-shipping u l-mijiet li bdejna jaħdmu sa fl-avjazzjoni. Is-sena l-oħra konna qegħdin naħdmu fuq numru kbir ta' proġetti. Miktar importanti mill-proġetti fihom innifishom, importanti li wieħed jiftakar li kellna mal-2700 ħaddiem Malti illi kienet jaqla l-ħobża ta' kuljum minn dawn il-proġetti. Sena l-oħra wkoll beda jaħdem servizz ġdid tal-linja u miegħu illum mal-arriva għandna mal-1170 impjegat kważi kollha huma Maltin u għawċin li qed jagħtu dawn is-servizz. Taraw mal-ewwel kemm l-investi li qed nagħmlu qed jirrendu xogħol. Investimenti qed isiru mhux biss mill-Gvern, però anki mis-settur privat. Ma ninsewx il-Freeport, kumpanija li aħna ġibna fis-snin li għaddew, investew mal-140 miljun euro sal-aħħar tas-sena l-oħra u magħhom illum fil-Freeport hemm jaħdmu iktar minn 1120 ħaddiem. Xogħol illi qegħdin niġġeneraw kemm issa kif ukoll quddiem. Infakkar pereżempju l-Smart City f'Malta diġà investew 62 miljun euro f'żona li qabel kienet mitluqa, żlingata u li kienet tirrendi ftit minn dak li għandu x'jaqsam ix-xogħol. Però ma morniex biss tax-xogħol, komplejna ntejbu anki l-kwalità tal-ħajja. Għall-ewwel darba s-sena l-oħra ma qbajniex b'karozzi tal-linja li iktar jitfgħu duħħan mill ħaġa oħra, ma qbajniex b'karozzi tal-linja żgangarjati illi kisrulek darek biex tirkeb fuqhom. Illum għandna karozzi komdi, karozzi ġodda, karozzi bl-arja kondizzjonata u li ma jniġġux l-arja tagħna. Fuq kollox ħdimna biex anke fejn toqgħod int tgħix aħjar. Matul dawn l-aħħar 4 snin bnejna wkoll 750 triq residenzjali, ġifieri toroq fejn tgħix int fid-dar tiegħek mal-familja tiegħek, mat-tfal tiegħek. U sal-aħħar tar-reġistratura ħankunu bnejna 180 triq oħra magħhom. Fuq kollox komplejna nagħtu s-servizzi bl-IT. Illum kull pjazza li għandna f'Malta Għawdex għandha il-Wi-Fi tagħha u tista' taqbad b'xejn kullum kien mal-internet. Forsi l-iktar proġett importanti u ċertament għall-qalbna u l-fatt li waħħalna f'kull skola iktar minn 2300 whiteboard interattiva biex it-tfal tiegħek verament ikollhom l-aħjar teknoloġija meta jiġu biex jitgħallmu.